L-iskema Sir Sid Darek hija maħsuba biex tinkoraġġixxi persuni li jikru mill-awtorità ta' djar biex isiru sidien ta' djarhom. Din l-iskema ingħatat spinta qawwija s-sena li għaddiet biex ix-xewqa ta' bosta familji li jsiru sidien ta' djarhom saret realtà. Dan wara li bejn l-2011 u l-2012 ma kienx sar imqar kuntratt wieħed ta' dan it-tip. Tarif li ksibna mill-awtorità ta' djar juri li bejn l-2011 u l-2014 l-awtorità irċiviet 660 applikazzjoni. Minn dawn 36 ingħalqu fl-2013 u 169 is-sena li għaddiet. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia spjega ma' One News li dan is-suċċess iddependa ħafna mis-simplifikazzjoni tal-proċessi. Fil-fatt għandna madwar 200 applikazzjoni li stessa ġiet ipproċessata, uħud minnhom ġew finalizzati, jiddependi ovvjament kemm tkun simplifikata il-proċess. Jekk tkun fidej Housing Authority, il-proċess wieħed jista' faċilment imur malajr għal konvenju, jekk il-proprjetà tkun għadha fidej il-Lands Department, allura irid ikun hemm il-permezz presidenzjali qabel din tgħaddi fidejn il-Housing Authority. Wara li tkun analizzata l-proprjetà ikun determinat il-valur. Hawnhekk ikun ikkalkulat is-sussidju skont id-dħul tal-individwu. Sistema li fi kliem il-Ministru Farrugia tagħti opportunità lil kull persuna irrelevanti mid-dħul tagħha biex issir sitt dara. Meta jkun hemm dawk il-pjanti lesti, joħroġ il-valur ta' dik il-proprjetà li jkun is-sussidjat skont id-dħul tal-individwi u hawnhekk hija parti mill-proċess għaliex u x'impatt wieħed ikollu. Il-persuni li m'għandhomx dħul biżżejjed nagħtuhom opportunità anke lilhom li jsiru sid darhom. Bħalissa l-awtorità ta' djar għadha qed tipproċessa aktar minn 300 applikazzjoni mresqa. Lan hu li fejn hu possibbli il-proċess jitħaffef kemm jista' jkun.